mis-sema sejjaħli mulejja biex niġi għandek ħanejxu flimkien. Izbaħ mill-għana tal-qni pen fil-ħodu, izbaħ mill-lil ħna ferri ħatatfall, leħnek mis-sema sejjaħli mulejja biex niġi għandek ħanejxu flimkien. Nilqgħukom f'dan is-santwarju għażiż iddedikat lil Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw l-Ewkaristija fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. L-importanza ta' żmien, kemm hu prezzjuż il-ħin, iż-żmien, il-ħajja tagħna. Ejjew ħuti quddiem l-għas tal-ħwejjeġ li għandna nagħmlu huma l-iktar l-għas tal-ħwejjeġ spiritwali tar-ruħ nitolbu maħfra minn dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem blemin billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulejja Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulejja Alla u Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Sant fil-glorja tal-missier Alla. Nitolbu nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal ruħ Karmnu u Tonina Spiteri. Nitolbuk mulej Alla tagħna, nġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek, lejna sħiħu bla tmiem jinsab fil-li naqdu lilek għax minnek jiġi kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq tal-ktieb tal-Proverbi. Mara taħila min isiba tiswa ħafna aktar mill-ġawar. Fuqha tistrieħ qalb żewġa u dan żgur ikunlu ta' ġid. Risq tajjeb iġġiblu u mhux ħażin il-jiem kollha ta' ħajjitha. Tfittex suf u ħjut tal-qoton u taħdmu bil-qalb b'idejha. Tmitt idejha għal-mażel, jaqbdu d-dussies idejha. Tiftaħ mal-fqir idejha, tmitt idejha lejn l-imsejken. Qarriqa l-ħlewwa tal-mara, firħa sbuħita, mara li tibża mill-mulej ta' min ifaħħarha. Għatuha mill-frott ta' xogħol idejha. Ħajfaħruha f'bibien il-belt l-emejjel tagħha. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lill-Alla, sar misponsorjali ngħidu flimkien ħieni kull min jibża mill-mulej, ngħidu flimkien ħieni kull min jibża mill-mulej. Ħieni kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' idejk inti tiekol,
ħinijent u risqek tajjeb, ngħidu flimkien, ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja mmiela, fl-irkejjen ta' darek, u liedek bħal xitel ta' żebbuġ, madwar il-mejda tiegħek, ngħidu flimkien, ħini kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Imbierkek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Jalla tara u liedek, ngħidu flimkien, ħini kull min jibża mill-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Dwar il-ħin u żmien ħuti m'għandix bżonn nikdbilkom. Intom tafu sewwa li jum il-mulej jiġi għall-arrieda bħal ħallil bil-lejl. Meta kulħadd jibda jgħid sliem u mistrieħ, dak il-ħin stess bħal uġieħ fuq mara li tkun waslet għall-ħlas, tiġi fuqhom għall-arrieda il-qerda u ma jeħilsuha b'xejn. Ħuti, intom m'intomx fidlam biex jum il-mulej joħodkom għall-arrieda bħal ħallil. Intom il-koll u liet id-dawl u liet il-jum. Aħna maħniex u liet il-lejl, anqas u liet id-dlam. Għalhekk m'għandniex noqrdu bħall-oħrajn, iżda nisru u ngħixu bil-qies. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla, kjoġobkom qumu liqfa l-Evanġelu. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom jgħid il-mulej, min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu dil-parabola. Wieħed kien se jsifer, sejjaħ il-qaddejja tiegħu u ħallilhom ġidu f'idejhom. Il-wieħed ta' 5 talenti, il-ieħor 2, il-ieħor 1, kull wieħed skont il-ħila tiegħu. U sifer. Dak li kien 5 talenti mar minnu fih iħaddimhom u qala 5 oħra. Hekk ukoll dak li kien ħa 2 qala 2 oħra. Iżda dak li ħa wieħed mar ħaffer fl-art u ħeba flus sidu. Wara ħafna sid dawk il-qaddejja raġa' lura u beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li kien ħa 5 talenti u ġablu 5 oħra. Sinjur, qallu, 5 talenti ħallejt li f'idejja, ara, ġibtlek 5 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa għaddej tajjeb u fidil, int kont fidil fil-ftit u se nafdalek ħafna, idħol f'lejna ta' sidek. Resaq ukoll dak li kien ħa iż-żewġ talenti u qallu, Sinjur, 2 talenti ħallejt li fidejja, wara, lajt 2 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa, għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit u se nafdak fuq ħafna, idħol f'lejna ta' sidek. Iżda resaq ukoll dak li kien ħa talent wieħed. U qal, Sinjur, lilek nafek b'raġel aħrax. Taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerrietx. Bżajt u mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art.
wara, għandek dak li jutijak, ħudu. Qabes is-Sinjuru qallu, għaddej ħażin, għażien. Kont taf li naħsat fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerrietx. Mela kien imissek mort qed flus il-bank biex meta niġi kont immur niġborhom bl-imax. Ħudulu mela t-talent. Għatuh lil dak li għandu l-10 talenti. Għax kull min għandu jingħatalu jkollu żejjed ukoll. Iżda min m'għandux jittaħidlu saħansitra dak li għandu. U l-dal-qaddej bla fejda jitfgħuh il-barra fid-dlam għax hemmhekk ħajkun hemm il-biki u t-tagħżiż ta' snien. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristi. Waħda mill-affarijiet prezzjużi li għandu l-bniedem u li xi kultant ma tantx napprezzaw hija l-kwistjoni tal-ħin, il-ħin. Ma kull min tiltaqa' jgħidlek, iħokk rasu jgħidlek m'għandix ħin. L-om tgħid il-xaq imma ħsibt tgħid lit-tifel illu li jidek nidħol wara x-xogħol insibhom reqdejn. Dawk qed jikbru m'intix ħadd gawdihom ma m'għandix ħin. Fuq l-affarijiet l-oħra. Int ma tmux tisma' qudiesa, ma tgħidux talba qabel l-ikel, ma taħsib ftit għal rasek jew għal ruħek, m'għandix ħin. Fuq iż-żmien u l-ħin, il-ħin u żmien, għadu kemm kellimna San Pawl, kemm hu prezzjuż. Għax iż-żmien misluf. Għad jiġi żmien, illi ma jibqanni żmien u laqqas ħin. U l-minutiera ma traġġaħħix lura, it-tajba jidejn. Li sakemm indumu ftit jew wisq, irridu naħdmu l-eternità, jiġifieri. Irridu nagħmlu investiment biex nibqgħu, għax l-imħabba ma tmutx. Investiment fl-imħabba biex ngħixu u biex ifhemna dejn. Ġessu qal storja għandha ħafna mill-veru imma mhux bil-fors kienet vera biex jgħallimna, jgħidula parabola. Min huma l-protagonisti? Erba' f'dal-Vanġelu. L-ewwel nett għandek is-sejt li qassam il-ġejt u 3. Wieħed ħa 5, l-ieħor ħa 2 u l-ieħor ħa 4. L-ewwel wieħed is-sit ara x'jgħid. Wieħed li kien se jsifer, minnu dan li kien se jsifer? Dak li ġie, twieled fl-istorja, għex madwar 33 sena, tellewh fuq salib, qatluh għax kien innoċenti, poġġewh ġo qabar, issiġillaw il-mewt tiegħu ħarġuh biċ-ċertifikat għax taħu daqqa tal-anza, imma l-blata tal-qabar waqgħet. U aħna ngħidu, aħna nemmnu f'dak li rebaħ il-mewt, f'qabar vojt. Dak sifer imma għandu jerġa' jiġi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, kompluha qed nistennewk għalkemm sifer ħajerġa' jiġi. Mela fimtu min hu. Sejjaħ lil qaddejja tiegħu. 3. Issa meta ngħidu għaddej, mhux xi ħadd li min jaf xi pretendi minnu s-sejt, ħanagħmel li nista'. U nies li kienu għaddejja fil-Bibja kienu nies bħal Mosè, il-profeta Ġeremija. Fil-Ġdid Testament x'in jiġi biex jikteb Pawlu jgħid jien għaddej tal-Alla. Jien għalhekk qiegħed biex naqdi lill-Alla. U San Ġagbu jgħid u jien naqdi lil Ġesu. Bil-ħin iż-żmien tiegħi naqdi lil Ġesu 24 siegħa kuljum. Hemm mara bies waħda. L-ewwel nett l-Iskrittura llum tkellmet fuq il-mara min kien attent hemm biċċa sabiħa fl-ewwel qari, imma maħniex ħanidħlu fiha. Dik il-mara li tissejjaħ għaddejja qalet wej. Hija Marija ta' Nażaret. Li meta Ġesu għamlilha proposta, ridet tagħtih risposta.
u tħawdet fixklet, imma qalet kelma sabiħa u ngħidu hawnhekk f'da s-santwarju ta' Pinu. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej. Ħajsir minni skont kelmtek. Issa ħammorru għatlieta li huma. Wieħed 5 għamilhom 10, l-ieħor 2 għamilhom 4 u kien hemm l-aħħar wieħed. Interessanti. Imma għax taħ wieħed biss. Biex nifmu din il-ħaġa, għax ngħidu kemm kien inġust, il-wieħed taħ 5 u l-għal taħ wieħed kemm jirraġuna dan. Il-kulħadd jagħtih dak li għandu bżonn biex ma jintilefx. Issa meta smajtu l-kelma talenti, hemm min dalgħodu fil-pritka ħajspjega kienu flus, mhux veru, it-talent. U forsi xi ħadd jgħid għax min għandu t-talent tal-mużika, min għandu t-talent tal-isports, min jaf ipitter, min jaf ikanta, talenti. Kollha għandna xi ftit jewwies il-bambin, il-kulħadd żejjen b'talenti. Imma x'kien dal-imbirek talent? X'kien? 5-2-1. Ħammuru fuq tal-wieħed. Biex tara kemm mexa miegħu sew. Dik kienet kaxxa, blokka tad-deb. Tiżen ben wieħed ieħor 26 kilogramm. Aħna meta jkejlulek id-deb jgħidulek grammi, immaġina kilogramm. U kienet tiswa għal 20 sena paga. Jiġifieri meta tajilek, mirri taħallilek xi ħaġa, tak garanzija 20 sena paga. Ara, taħom ġidu u ħalla l-ġid tiegħu fidejja. U sifer, dik fimnija, xi fisser sifer, imma ħajerġa' jiġi. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Mela wara ħafna s-sejt jarġa' jiġi u jgħidlu wara 5 imma ma ħlejtx il-ħin, ma ħlejtx ħajti. Wara għamilthom 10. Issa ħammurru bil-mod biex nifhmu. Liema wirt ħallilna Ġesu, liema wirt? Mhux id-deb, mhux il-fidda, ħallilna wirt li kisbu bid-demm. Biex inti ma tibqax fid-dnub, biex jien ma nibqax fil-vizzju, biex inti ma tibqax imwaħħal mal-vizzji jew id-drawwiet jew l-attitudnijiet, il-sienek jikmandak, id-dejk ma jistgħux jaraw xi ħaġa ta' ħadd ieħor jridu joborxuha jew jeħduha bla ma jrodduha. Le mhux dak. Dan huwa dak Alla tagħna illi l-ikbar rigal li tagħna tawulna fuq is-salib. Qabdu kurċifies, ħarsu lejh. Hemm 5 pjagi. Imma hemm waħda importanti, dik tal-kustat. Dik infetħet daqqa tal-anza u minn hemmhekk x'ħareġ demm u ilma. U aħna nafu x'inhu d-demm u l-ilma. Għad jinfetaħ dak il-bieb li minnu joħroġ l-Ispirtu Santu biex intom dak l-Ispirtu li hemm ġo fija qed jgħidilna Ġesu nagħtiħlilkom fil-magħmudija fil-Griżma u f'kull ħaġa sabiħa u tajba li tagħmlu kemm hi sabiħa. Xejn San Ġwan, ara kif ħatifmuha, ma d-daqqa tal-anza jgħid dak ir-raġel li kien imsallab mejjel rasu ma baqax saħħa mejjed. U rat, attenti għal dil kelma, ruħu, rat l-Ispirtu, ir-ruħ tagħna l-Ispirtu Santu u Marija ħdejn is-salib setet tgħid inti mlejtni bl-Ispirtu tiegħek għax kienet l-aktar waħda qrib is-salib illi ħasset dak in-nifs l-aħħar wieħed li bih għal San Ġwan u għalina illum nafu li tagħna l-ikbar rigal l-Ispirtu Santu. U da l-ewwel wieħed qallu tajtni r-rigal. U jien ħaddimtu ma kontx għażien u mar it-tieni wieħed, it-tnejn għamilthom 4 bil-qawwa tal-Ispirtu rajt il dak il-qassis joħroġ tant żgħażagħ mid-droga. Illum għandu 92 sena. Rajt il-dik l-omm tkompli dal-lejl tistenna lil-bina sakemm daħal mal-qiċċajnejja. Rajt tant nies anki minkom jagħmlu l-ġid. Rajt dak li qalt li mara l-bieraħ. Impressjonanti kif qaliti li tibki bidmuh f'għajnejja, qalt li fader, qalt li jien qed imur is-samok għax żewġi bħalissa marda terminali u kemm qed imbagħtu. Imma d-batija tiegħi insejta x'ġara. X'rajt? Żagħżugħ qed imur għal kimoterapi. U daqskemm hemm żgħażagħ illum daqskemm tisma'. Liha
Qalt li taf xrajt, raġel anzjan, il-fuq minn 80 sena, ma jżomx fuq saqajh, ma jistax iżomm fuq saqajt it-tejnu. Ġi jistenna li t-tifel, il-libnu, joħroġ mill-kimoterapi, ejduli, għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit, għaddej tajjeb. Issa tinsewx, dil kelma tajjeb, kien morru fil-Bibja, kien hemm wieħed żagħżugħ li kien qed ifittex u jgħidlu ma'allem tajjeb. Allu għax tgħidli tajjeb lili? Jien mhux bħall-oħrajn. Allu tajjeb huwa l-missier, Alla biss huwa tajjeb u jaqbad din il-kelma u bid-don tal-Ispirtu Santu jagħtiha lilna għal dak it-tajjeb li nagħmlu, għal dak is-sabiħ li nistgħu nwettqu, mhux bil-qawwa tagħna. Aħna min aħna dgħajfin, aħna midinbin, aħna ma niswew għal xejn, immiwa bil-qawwa tiegħu aħna ma mmutux, bil-qawwa tiegħu aħna nirbħu x-xitan. Iva, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu aħna nagħmlu kuraġġ għax ma nibqgħux fit-triq tal-vizzju tad-dnub, aħna nilbsu l-bniedem sabiħ tal-imħabba, tar-rispett, tal-maħfra, tas-sabar, tal-paċenzja, tal-umiltà, tar-rażna. Il-kapitlu 5 San Pawl il-Galatin, vers 22. Imma mbagħad hemm il-bniedem il-qadim li nġorru u kien dak il-wieħed u nispiċċa x'ma rridx intawwal. Imma tantu sabiħ dal-Vanġelu ta' qabel tal-aħħar li jala is-sena liturġika illi ma nistgħux naqbżuha. L-ewwel nett, da mar poġġieħ fis-sejf, jgħid poġġieħ taħt l-art u veru tindifen. Meta ma jkollokx l-Ispirtu tal-Alla, tindifen ta' 16 ta' tindifen. Poġġa l-kaptelli fuq ħajtu. Impressjonanti. U jtieħ la rismijiet. U kemm għandna nies jiġu l-Knisja u lill-Alla jgħidulu għax int kattif, għax int qalbek jibsa, għax naf li int ara x'qallu taħsad fejn ma poġġejtx iż-żerrija. Impressjonanti. Qed jgħidlu dak li hu kontrarju. Il-Alla jgħidlu kollox, imma ma tistax tgħidlu li m'intix imħabba. Lill-Alla jgħidlu kollox, imma ma tistax tgħidlu li int missier ħanin. Lill-Alla jgħidlu kollox, anke jekk ħadd ma jibqa' jiġi l-Knisja, ma tkun bżonn ta' prietki u affarijiet oħra. Ħaġa waħda għandi bżonn jien u int. X'inhi? Li nkun konvint li Alla jħobbni. Aħna kif inħobbu? Għax sibna min iħobbna. Umanament, bħala bnedmin, aħseb wara jkollok l-Alla li jħobbok. U hawnhekk ikellmu kif għandu jkellmu u jgħidlu, ja għaddej, ħażin, għażien, ismaħħa, kont taf li jinnaħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerriċ. 3. Ħażin. Ħażin għax inti ma lqajtx ir-rigal. Fil-fatt l-oħrajn ma qalulewx, dak li tajtni ħudu. Għandik 10, ma jgħidux ħudu, dak tawulna u qed jistenna xejn minna li tanu huwa gratuitu għax ħobbna. Imma da qallu, tiegħek. Ma kienx messek mort poġġejtu l-bank f'komunità li tirrispetta, li tħobb, li taħfer, ħalli konna li max ta' dinja li qiegħda teraq fil-ġlied, fl-ejra, fir-rivalità, fis-serq, fil-qerq. U li m'għandix ħinali għan-nifsi u għal-Alla. Orbtulu jdeħ. Ħalluh fid-dlam. Tgħiduli ħafna ħejdu batu l-infern, jien ma naħsibx. Aħna mmorru l-infern għax ħallina fil-libertà. U min se jmur l-infern qiegħed l-infern minn d-dinja. U għalhekk ideh marbuta għax il-vizzju tal-pornografija erdu, għalhekk ideh marbuta għax ma jgħaddix mingħajr l-infedeltà lejn martu jew lejn ir-raġel tiegħu. Idejh marbuta għax taħt il-vizzju ta' affarijiet oħra. Biżżejjed insemmu l-alkohol, id-droga, l-vizzju tal-sin twil, illi bil-sin tweġġa u toqtol il xi ħadd, tiġġudika, tikkundanna u fuq kollox tidej balla li ħallik fil-libertà. Idejk marbuta meta ma tistax tannaq l-imħabba. Ejjew nkomplu l-Ewkaristija bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, għalik li ġejt minn Malta, għalik li ġejt hawnhekk f'dan il-post qaddis għażiż, hawnhekk fejn il-pjaga hija miftuħa. U minn hemmhekk nirċievu d-demm u l-ilma tal-Ispirtu Santu għax hawn dik li se tettejtu l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla. Ejjew nożżu żmien. Ejjew nożżu żmien. Ħanispiċċa. Dum Mikiel mitfun hemmhekk li inna s-seminaristi
kien jgħidilna, id-dnub tagħkom is-seminaristi, taħsbux li huwa ta' xi qerq jew ta' xi sess jew ta' xi le mhux dak id-dnub il-kbir li għandkom. Iwa x'inhu? Li intom aljenati, mifxulin. Aħna qegħdin is-seminarju għall-qassisi, mifxulin, aljenati. Oss iż-żmien, oss il-ħin, għax darba biex tgħix u darba biex tmut. Ħanispiċċa. Jien naħseb li ma jeżisti ħadd bħal dawk it-tlieta fid-dinja li semmilna llum. Ma jeżisti ħadd. Għax jien għandi fiduċja li anki dak li ħeba talent xi ħaġa tajba jista' jagħmel. Tista' tkun int u nista' nkun jien. Amen. Bil-wifqa nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġnu sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. It-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja, ġej mill-Missier u mill-Iben. Li huma jqumu mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Iben u tkellem f'hom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistaqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet. Aħna rċevejna l-ikbar rigal, l-ikbar wirt l-Ispirtu Santu li permezz tiegħu ngħidu Abbà Missier. Ilqa' t-talb tagħna għall-Knisja kollha illum biex tkompli jixxandar il-konverżjoni, il-ħnina divina u l-maħfra nitolbu. 35 jum ta' gwerra huma ħafna għal dawk it-tfal li dalgħodu sebħu u dnejhom imtarxa bl-armamenti fi gwerra tixrid ta' demm, għajnejhom ma jifilħux iktar jaraw. Kemm se ddum id-dinja ma titgħallem? Xejn ma nsolvu bil-gwerer. Jekk hemm gwerra mad-dinja kollha jsejħula it-tielet gwerra dinjija biċċiet, hemm gwerra li qegħdin ġo fina, bejnietna, mal-ambjent, ma' Alla u miegħi innifsi. Nitolbu, ismana. Nitolbu biex il-mulej kollu ħnina minna. Qegħdin qrib il-miliet nittalbu x-xita biex Alla ma jċaħadniex mill-frott li għandna bżonn ir-raba u l-art tagħna u jibgħatilna ix-xita fejjida u faqta. Nitolbu għall-eżistana mejtin, partikolarment Karmlu u Tonina Spiteri, il-mejtin kollha, il-familjari tagħna u dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom biex tagħtihom mistrieħ għal dejjem fil-ġenna. Nitolbu għal dak ir-raġel li semmejna fil-priedka u ibnu, għal dik il-familja li se tadotta tifel. Nitolbu għal dak is-saċerdot illi qed jagħmel it-testijiet fuq saħħtu, il-vokazzjonijiet, persuni konsagrati. Nitlob għal kull wieħed u waħda minnkom, anki intom li qed isseguna mill-bogħod u tlabtuna biex nitolbu għalikom f'riġlejn il-Madonna. Il-Madonna taf x'għandkom bżonn, irresqu t-talb tagħna f'riġlejja. Dal-post qaddis għażiż ma għażluhx in-nies hawnhekk, għażlitu l-Madonna u bil-qalb ngħidula qaddisa Marija.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Għatina mulej l-sagrifiċċju li noffru l-kobor tiegħek jaqlalna l-grazzja biex ma ninfirdu qatt mill-ħnina u l-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq. Żuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq mulej mis-Sir Qaddis tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna, dejjem kull imkien inroddulek ħajr. Fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt tad-dinja, battilna l-ibnek il-waħdini, rittu jsir bniedem bħalna f'kollox barra dnub. Hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej mal-Anġlu l-Qaddis ninfaħruk u bil-qalb intennulek Qaddis. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien sar jingħata minn rajħ ibati ħall-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċ. Reġa radd il-ħajr, tal-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familja Spiteri, Tonina u Karmnu. Ftakar fil-mejtin kollha. Nitolbu għall-eżis tagħna mejtin u għal dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe li dejjem ħarisna, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb
intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Bħalma naħfu iddaħħalniex fit-tiġrid. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħinja tiegħek paċi. Paċi li tant neħtieġu fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li qed l-apostli qed tgħidu lilna nħallilkom is-sliem, nagħtikom il-paċi tiegħi tħarix lejn dnubietna. Ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek għatija sliem il-għaqda li jintrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi l xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-paċi. Danu il-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej.
obsidirna il-kol obsisna intlena daw wittama ila xawil mistri intlena daw lutama ila xawil mistri. Inqumu bil-wifqa biex namlu fl-imkien ringrazzjament tal-wara tqarbin. Grazzi, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla. Niftakru fl-eżistana mejtin u nejdu, o Ġesu sagramentat, kollok ħnina u karità, il-lerwieħ tal-purgatorju, taffilhom mill-pini, elisom min-nar, ħudhom il-ġenna miegħek biex igawduk fl-eternità, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fil-paċi, nitolbu ħadna mulej id-don tas-sagramenti mqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ħajkun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Infakrukom li fid-djoċesi tagħna qegħdin niftakru fil-foqra u partikolarment din il-ġimgħa se jsiru diversi attivitajiet li jwasluna għal Kristu Re. L-aktar bħallum ġimgħa fl-erba' niltaqgħu fil-Knisja Rotunda tax-Xewkija flimkien mal-isqof tagħna għal manifestazzjoni ta' Kristu Sultan. Hemm attivitajiet ukoll għall-adolescenti u ż-żgħażagħ u t-tfal kif jidhru fuq il-bulettin ta' djoċesi. Inħeġġu l-minu b'saħħtu biex illum il-ħadd, illum 19, wieħed imur jagħti d-demm min jista' bejn it-8 u s-sija il-berġa tax-Xewkija tinsewx l-ID card. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ħadd ittajjeb il-kulħadd.